Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Kont taf li għandna isem għal kull wieħed mis-swaba tal-id. L-ewwel wieħed, kemm xejn boċċu u qasir, jissejjaħ is-seba' l-oħxon jew is-seba' l-kbir. Fl-antik kienu jsejħulu l-bemm, ta' warajh jissejjaħ il-werrej, għax bih nippuntaw biex nuru xiex u fejn. Taħdejh nafuh bħala s-seba' l-fustani jew is-seba' tan-nofs. Dan hu l-aktar seba' mqareb. Oqgħod attent kif toħorġux tagħmel bih. Ir-raba' seba' jissejjaħ taċ-ċurkett, għax meta niżżewġu iċ-ċurkett tat-tieġ nilbsuh fih. U fl-aħħar nett għandna liċken wieħed, is-seba' żgħir. Karmel Ġigawċi għandu poeżija dwar is-swaba tal-id. Jisimha Ħbieb Għaddejja. Għandi 10 ħbieb għaddejja biex jaqduni nsibhom ħdejja. L-ewwel wieħed huwa l-kbir, dan ftit oħxon u qasir. Ta' ma' ġenbu u l-werrej, spiss jippontaw juri fej, ta' warajh huwa l-fustani, l-iktar twil, donnu s-setani. Warajh jiġi taċ-ċurkett u mbagħad dak li hu żejrnett. Dawn il-ħamsa tal-lemin għandhom ħutom xellugin. F'kollox bħal xulxin, 5 pari ta' tewmin. 5 swaba fuq kulit li jaqduni kif irrid. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġina ta' Facebook Kelma Kelma.